Wara proċess li dam 15-il sena sħaħ ġie konkluż ir-restawr fuq l-arazzi Belġjani li sebħu l-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta. L-arazzi kienu ingħataw bħala rigal mill-Gran Mastru Perellos u waslu Malta fl-1702. Dawn l-opri tal-arti huma rrakmati mis-suf u l-ħarir u fihom aktar minn 800 metru kwadru. L-arazzi jissimbolizzaw l-Ewkaristija u xeni mill-ħajja ta' Kristu, kif spjegatilna Cynthia De Giorgio, kuratur tal-Konkatedral. Kienu magħmulin apposta bil-miżuri preċiżi biex jiddendlu mad-dawra kollha tal-Knisja. Waħda minnhom turi l-ġbija tal-Gran Mastru Peress li da kien ir-rigal tiegħu. Huwa normali bil-modija ta' żmien li dan it-tip ta' drab jiġrilu il-ħsara u bekk il-fondazzjoni ħadet l-inizjattiva biex tirrestawrom. Dan kien proġett illi dam 15-il sena, issa il-stat tagħhom huwa preservat u konservat biex dawn l-arazzi ikun jistgħu jerġgħu jiddendlu. U dan ħajkun fl-istess tradizzjoni kif kienu jagħmlu fi żmien il-kavallieri li jiddendlu għal xahar sħiħ. L-arazzi restaurati se jiġu preżentati fil-5 ta' Mejju li ġej bil-kap eżekuttiv tal-fondazzjoni li tmexxi l-Konkatedral ta' San Ġwan, Tonio Mallija, jispjega ma' dan l-istazzjon kemm sar xogħol bi preparazzjoni għal dawn l-arazzi biex ikunu jistgħu jiddendlu f'dan it-tempju. Fuż l-modifikazzjonijiet kellna noħolqu sistema ta' ċennil tal-aluminium li miegħu jiġu mdendlin il-plinti tal-injam li fil-fatt ħajjiġu mdendlin fuqhom ġol l-mużew. Għalhekk kellhom isiru ħafna preparamenti, biss hemm 29 biċċa ta' arazz biex meta jiġu biex jiddendlu ġol katedral ikun kollox lest għal ftuħ u għal launch ta' daw it-tendil tal-arazzi fil-5 ta' Mejju. Fis-7 ta' Mejju imbagħad se ssir Open Day fil-Konkatedral sabiex anke l-pubbliku ġenerali ikun jista' jgawdi s-sbuħija ta' dawn l-opri.